Felice De Marco huwa kittib tas-seklu 18, magħruf l-aktar għall-kitba tal-Arċilla. It-tim tal-Ilsienna ltaqa' ma' riċerkatur Konrad Fenek sabiex jitkixxef aktar dwar dan il-personaġġ. Don Felice jew inkella kif nafuh Ħajr Salvatore Felice De Marco twieled fl-10 ta' Novembru tal-1715 u miet fil-27 ta' frar tal-1773 fl-età ta' 57 sena. Minn ta' żgħira kien beda jitgħallem il-Latin u ta' 16 sena kien daħal il-seminarju biex jistudja għall-qassis. Wara li ħareġ mis-seminarju kien beda jgħallem ġewwa skola Bormla it-teoloġija, il-filosofija u l-Latin. Kien ukoll predikatur apprezzat ħafna, tant li l-priedki tiegħu kienu jiġu wkoll ikkopjati minn xi qassisin. Kien studja l-liġi wkoll Don Felice u nafu wkoll illi kellu ġibda naturali lejn il-poeżija. Fil-fatt kiteb xi poeżiji u kif ukoll hemm ukoll nafu li kiteb xi proża ukoll. Apparti minn hekk, Don Felice kien siefer darbtej ġewwa Ruma fejn hemmhekk kien ippubblika żewġ kotba tal-Knisja. Meta ġie lura Malta kien beda jgħallem jerġa' f'Bormla u kien beda jgħallem il-Latin ġewwa Bormla u biex jgħin l-istudenti tiegħu biex jitgħallmu l-Latin aħjar kien ħareġ żewġ volumi tal-grammatika tal-Latin però miktuba bit-Taljan biex ovvjament l-istudenti itihom l-għajnuna meħtieġa fil-Latin. Fl-1760 bħalma nafu Don Felice kiteb ukoll il-Arċilla u dana nafuh minn ittra illi ħuh Giuseppe De Marco, tabib Giuseppe De Marco kien bat lill-Ignazio Saverio mifsud fejn dana kien qallu illi ħuh Don Felice kellu ġibda kbira lejn il-poeżija, fil-fatt jgħid li kiteb poeżiji kemm serji kif ukoll burleski. U hemm dan il-matrimonju Maltese dak li huwa nafuh bħala l-Arċilla llum illi għadu jiġri fl-idejn. U Ignazio Saverio mifsud kien ġabru dan il-dram burlesk u kien kitbu fil-manuskritti jew bl-isem ta' Stromata. Bħala kontribut ewlien lejn il-Malti nistgħu ngħidu li Don Felice huwa l-pjunier ejja ngħidu hekk l-ewwel bniedem illi kiteb dan il-matrimonju Maltese, din il-Arċilla li sissa nafu bih, ġifieri, ma jfissirx li qabel ma kienx hemm, però aħna bħala l-ewwel l-eqdem ejja ngħidu hekk kitba ta' dan il-dram popolari nafu biha illi kiteba Don Felice De Marco. Apparti li minn dokumenti tal-żmien il-Medjuevu il-kelma Arċilla kienet tfisser jew kunjom jew inkella Arċilla imqabbla ma' xieli li kien hemm fil-limiti tar-Rabat minn dokumenti u minn dizzjonarji tas-seklu 17 il-Arċilla kienet forma ta' qaqa bil-ġunġlien li kienet tintuża fi żwiġijiet antiki. Inti fi żwiġijiet antiki kien ikollok isa purċissjoni l-arus u l-arusa mid-dar għall-Knisja. U kien ikollok persuna li kien ikun qed iġorr din il-Arċilla, din il-qaqa bil-ġunġlien illi mbagħad wara kienet tingħata lill-qassis bħala rigal tal-li żewwiġhom. Matul iż-żmien il-tifsira tagħha nbidlet u saret marbuta mal-Karnival. Din li nafu llum il-Arċilla. Fil-fatt f'dokumentazzjoni tas-seklu 18 f'Aġuż Soldanis pereżempju fil-dizzjonarju tiegħu ifissirha bħala aġina illi kienet tkun forma ta' arusa illi wara li kienet tinqara, wara li kien jinqara dan id-dram burlesk, wara li kienet tinqara l-Arċilla kienet tittiekel min-nies preżenti. Mikel Anton Vassalli itija tifsira wkoll differenti għalkemm fis-seklu 18 illi qal illi l-Arċilla kienet
persuna maskerata bħala arusa. Ġifieri kien ikollok jista' jkun raġel jew mara li kien ikun liebes ta' arusa. Michel Anton Vassalli kellu ħajja mill-aktar imlewnin, batti patriottiċi u kundanni mill-mexxejja tal-pajjiż. L-istudji f'Ruma u tentattivi fl-industrija tal-qoton fi Franza ma servew xejn lejn l-aħar ta' ħajtu, tant li miet mistkerraħ mill-Maltin. Minkejja dan, illum huwa magħruf bħala missier l-Ilsien Malti. Vassalli twieled ħażemmuġ fl-1764 fuq tfilitu kważi ma nafu xejn ħlief li mietlu missieru meta kien għadu żgħir. Nafu mbagħad li beda jistudja l-arbi fl-iskola tal-arbi ta' Kallejja, ħal-Tarxin. Nafu li mar tajjeb ħafna wkoll, tant li ħa premju tal-arbi u mbagħad minn hemmhekk telaq Ruma. Fejn beda jistudja l-arbi u lingwi semitiċi oħrajn. Beda jseħħu wkoll professur hemmhekk, ħareġ l-alfabet Malti, ħareġ id-dizzjonarju, ħareġ il-grammatika, insomma kien attiv ħafna hemmhekk. Imma wkoll beda jagħmilha ma' nies illi kellhom ideat tal-Illuminizmu dan u beda wkoll jaqra kodba ta' nies avvanzati ta' dak iż-żmien, pereżempju bħal Bekkarija. Ġie Malta, ħasem ukoll fir-rewwixta li kien hawn kontra l-ordni, ġie eżiljat, ġie lura Malta fi żmien Napoljun. Kien hawn l-Ingliżi wkoll, eżiljaw l-Ingliżi mar Franza, anzi sar direttur ta' tkabbir tal-qoton fi Franza u meta ma tilef Napoljun ġie lura Malta. Kien hawn l-Ingliżi issieħeb magħhom u sar traduttur tal-Atti tal-Apostli u wkoll tal-Evanġeli. Sakemm miet Malta fl-1829. Dak iż-żmien kien iż-żmien tal-Illuminizmu ngħidulu, dan kien iż-żmien jiġifieri l-aktar ta' tieni nofs tas-seklu 18. Imma l-ideat ta' dan iż-żmien kienu ilhom jinħmew minn ħafna qabel. X'kien imma dan? Dan kien dak iż-żmien, jgħidilna l-filosofu Kant. Meta l-bniedem ma baqax aktar tifel, imma sar raġel, beda jaħseb brasu, biex iħalli lil ħadd ieħor jaħseb għalih. Allura beda jinvestiga kull ħaġa, imma mhux id-dommi issa, mhux tgħidilna tradizzjoni, imma ir-raġuni x'tajt. Kull ħaġa li kien hawn l-edukazzjoni. Għal min ħadd tkun l-edukazzjoni? Għal kulħadd? Għat-tfal tas-sinjuri, tal-borgezija, tan-nobli, jew għal kulħadd. Kienu dawn il-fermenti kollha ġifieri li kollox ma kollox għamlu dan iż-żmien vera qawwi u li mbagħad wara ftit ħajseħħruhu wkoll fir-Rivoluzzjoni Franċiża. Dawn l-idejat li għadna tal-Illuminizmu kienu ħafna, imma li huma kienu dawk li influenzaw lil Vassalli. Vassalli mela kien dak iż-żmien, kien jgħix dak iż-żmien fejn l-Illuministi taw importanza kbira lill-vernakular. U Vassalli dak li għamel ta' importanza kbira lill-Malti. Dan il-Malti li ma kellux grammatika, ma kellux dizzjonarju, imma baġeb kbir tiegħu u anka ta' De Soldanis, għax iridu ngħidu wkoll illi qabel Vassalli kien hemm De Soldanis li ħadem ħafna favur il-Malti, dam dew jagħtu importanza. Il-vernakolari, ġifieri il-lingwa tan-nies. Kif jista' jkun dan l-Ilsien imċewlaħ? Ħadd ma jaf bih, mitkellem biss, imma li kien qed jiġi trasmess mill-om għat-tifla u mill-missier għat-tifel li dan baqa' ħaj. Allura kien fi żmien Vassalli u fi żmien De Soldanis illi dan bdew jiġbru dak il-kliem antik. Tant il-tnejn li huma għamlu wkoll dizzjonarju. Tant li jgħidilna Vassalli kien jiġi minn Ruma u imur Għawdex biex isib dan il-kliem antik ħalli ma jintilifx. Għamel ukoll kien dak iż-żmien tal-grammatiċi. Allura ħareġ il-grammatika tal-Malti. Ħaġa oħra li l-Illuministi influenzaw il-Vassalli kienet fl-edukazzjoni. Vassalli kien demokratiku. Ma kienx pereżempju bħal imħallef Farrugia li qal l-edukazzjoni qiegħda għat-tfal tan-nobli jew tal-baruni Pisani li għalkemm kien liberali f'ħafna affarijiet fil-edukazzjoni imma kien retrograda, Vassalli ried edukazzjoni għal kulħadd. Tant li fid-dizzjonarju tiegħu fil-Lexikon għandna dak il-famuż proġetto
kif ħatkun, kif ħataħdem din l-edukazzjoni. Ġab dan bassalli il-metodu. Il-metodu x'ħajkun dan? Il-metodu ħajkun illi titgħallem bil-Malti u l-ewwel ħaġa li titgħallem l-ewwel lingwa hija l-Malti, mhux it-Taljan għalilna, mhux il-Latin, imma l-lingwa tiegħek. Għax bil-lingwa tiegħek inti tkun tista' taraf, tkun tista' tifhem. Għalilna wkoll fejn ħajbdew jitgħallmu dawn it-tfal. Ħanibnew l-iskejjel mill-lum għal-għada, m'hemmx problema. Hawn tant kappelli f'Malta fil-kampanja kieku nużaw dawk. Ftit bankiet u jibdew it-tfal jiġu hemmhekk u jitgħallmu. Tant id-dettalja dan il-proġetto li jgħidilna wkoll anka li ħajkun hemm skola f'kull raħal. U jekk ikun hemm xi pajjiż bħal belt għandu popolazzjoni kbira, ħajkun hemm iktar minn skola waħda. Ħajġib ukoll dan x'ħajitħallsu s-sur mastrijiet jew inkella l-assistenti tagħhom. Jiġifieri dan kien kellu programm dan biex tibda din l-edukazzjoni. Mhux ħatibdissa, ħatibda wara. Imma dan kien il-ġenesi tiegħu tal-edukazzjoni primarja għat-tfal kollha ta' Malta u għawdex. Dawn huma mela dan l-ideat illi vassalli minn dawn l-illuministi. U allura kellu fi ħsibu dan vassalli illi dawn il-Maltin jiġu riġenerati, fil-fatt dik kienet l-idea tiegħu illi jiġġenera Malta ġdida. Malta illi kulħadd ħajkollu sehem fiha, mhux il-kbarat biss. Dan Vassalli kien raġel kbir, mhux ħalla ħajtu, mhux ħanajdu ħalla ħajtu, imma mitfqir dan, mitfqir, imma ta' kollox għal-reġenerazzjoni ta' Malta. U l-isem tiegħu mhux għalxejn wieħed għandu jammiraħ il dan Vassalli. Il-litteriżmu fl-etajiet bikrin jista' jservi sabiex l-tfal nagħlmuhom ħiliet bażiċi marbuta mar-rutina ta' kuljum. Fir-rokna li jmiss se niltaqgħu ma' Angel Haber, l-awtriċi ta' Ninħasel biex inkun nadif, sabiex nitkixfu aktar dwar l-importanza tal-litteriżmu għat-tfal iż-żgħar. Il-ktieb Ninħasel biex inkun nadif huwa dwar tifel ta' taħt 3 snin li jirrakkonta il-ħasil tiegħu innifsu. Din l-esperjenza hija din ir-rutina tal-ħaslan hija esperjenza ta' gost u edukattiva. Esperjenza ta' gost għax u iħobb iċafċaf u jifqan il-bżieżaq tas-sapun. U hija edukattiva għax qiegħed jirrakkonta x'inhu jiġri waqt il-ħasla u jsemmi l-partijiet tal-ġisem. Jien inħobb ninħasel fil-banju bl-ilma fietel u s-sapun ifuħ. Xriħa ta' sapun. Okay, ċluf, kemm inħobb inċafċaf fl-ilma. Ħafna bżieżaq tas-sapun, kbar u żgħar, itiru l-fuq u l-fuq. Il-ħsieb ġie milli t-tfal sa minn xkunithom ikunu qegħdin jitgħallmu minn dak li qiegħed jiġri madwarhom. U r-rutina ta' attività tista' tkun opportunità biex jitgħallmu l-lingwa. Waqt il-ħasil ta' ġisem, wieħed isemmi l-verbi, nixxotta, nċafċaf, isemmi l-partijiet tal-ġisem fuq s'isfel. Kif ukoll isemmi x'nużaw biex ninħaslu bis-sapun, ix-xugaman. U b'hekk meta l-ġenituri jew kustodju jaqra l-ktieb mat-tifel jew tifla, il-ktieb iservi ta' spunt għalihom biex wara li jkunu qraw jibdew ħadmu l-lingwa waqt li jkunu qegħdin jinħasslu.
Il-ktib ħajjar il-qari u it-taħdejt għax meta il-ġenitur jew kustodju ikollu l-tarbija jew it-tifel jew tifla ta' taħt 3 snin fuq ħoġru waqt li qegħdin jaqraw il-ktieb. It-tifel jibda jara lilu nnifsu fil-ktieb għax il-ħasil ta' ġismu tkun rutina. U bekk, meta l-om jew il-missier ikunu qegħdin jgħinu lit-tifel jinħasel, ikollhom ċans biex iħaddmu l-lingwa li jkunu ntaqgħu magħha fil-ktieb. 1, 2, 3 bżiżaq tas-sapun ma' kull imkien. Fuq xari, fuq mnieħri, fuq widnejja, fuq spallejja. Fuq subajja ta' jdejja, fuq zaqqi, fuq irkubtejja, fuq subajja ta' saqajja. Nipprova naqbad il-bżiżaq tas-sapun pum pa pum. Il-grupp mużikali Skalt jirrappreżenta tlaqqih sabiħ ta' strumenti akustiċi u elettroniċi mal-lingwa Maltija. Fir-rokna li jmiss niltaqgħu ma' Skalt sabiex nitkixfu aktar dwar il-mużika u l-lirika tagħhom. Għad-dissin iħallsu l-ikla kuljum memx fuq il-bankijiet tal-pjazza l-bira. Nażu li nikbu bil-Malti għax naħsbu bil-Malti, nitkellmu normali bil-Malti, l-Ilsien li tagħtek ommok dejjem jibqgħu, ġifieri, tiġi naturali ħafna li nesprimu ruħna bil-Malti. Aħna il-ħamsa l-aħna nagħtu li nistgħu fil-proċess tal-kitba, kemm esperjenzi personali, kemm nispiraw li ġiri ruħna mill-mużika. Il-biċċa kbira tal-mużika tagħna jiktibha Aron li huwa il-kantant. U biss kollha kemm aħna nagħtu dik ix-xi ħaġa tagħna. Eżempju, Simon li doq il-baxx darba ġabilna biċċa xogħol, ġie inspirat mill-biċċa xogħol ta' Lucio Dalla fejn min jeddu għamel traduzzjoni ta' Pjazza Grande u l-lum il-ġurnata hija diska jisemma Pjazza Kbira fir-repertorju tagħna fejn għandna traduzzjoni u interpretazzjoni mużikali fl-istil tagħna fejn imbagħad il-mużika għaddet tagħha iktar ġeżmar li huwa il-kitarrist fejn huwa mgħallem iktar fuq l-istil tal-għana fejn tagħni wkoll dik barra l-lirika traduzzjoni bil-lirika Maltija u kol tagħni l-għana Maltija f'stil lament tal-għana. U bagħad hemm ukoll jiena nħobb nikteb il-poeżiji. Jiena nikteb xi poeżija fejn imbagħad ngħaddiha l-Aron biex forsi jirranġa aktar l-aċċenti iktar tajbin għall-kant biex bħala ritmu tkun iktar adattata u nagħtu l-xulxin l-ideat li jkollna. Wassalli meta narrex ġewwa ħsiebek Issib li kiber ma' żożitek f'Ruma U kif issirtu fit-taħdid ma' ħbiebek Meta l-artek rajt bilan maħkuma Il-mużika bil-Malti tintlaqa tajjeb għax dak li jkun meta jismagħha jifhem il-lingwa tiegħu iktar faċli jifhem il-lingwa tiegħek u tista' tirrelata forsi iktar. L-unika problema forsi ħafna minn jikteb bil-Malti jsib fejn jidħol id-daqq fuq il-medja, fuq ir-radjus speċjalment. Għaw nuqqas, jew inkella forsi ma jkunux daqshekk
il-kummerċjali, diska ma tkunx forsi daqshekk tal-widna, allura tibda inqas. Aħna bħalissa diski mużika daqshekk fuq l-istazzjoni tar-radju hekk qatt m'għandniex għax għadna nistennew li noħorġu l-album u maxilu fuq l-iskaffa imħabba l-pandemija ma stajniex noħorġuh. Fih l-album hemm xogħol hemm 3 snin ħidma li saret bis-sapport ta' Festivals Malta fejn aħna f'dan il-proġett tagħna fejn ukoll qed nippromovu daqsxejn l-għana Maltija b'tomba daqsxejn ta' kontemporanja, forsi nistgħu ngħidu hekk, u hemm stili differenti ħafna, jiġifieri tisma' diska tinsa l-oħra biex m'hemmx kontinwazzjoni, kull diska hija stil għaliha. Allura huwa varjat ħafna tal-album. Jekk ma jinqala xejn invarawh iktar tard din is-sena. Qiegħed nara l-mumji jimxu fuq il-qabar tagħhom stess, midjunin lil Kristu sidhom jitolbulu għas-suċċess. Fost il-poeti Maltin l-aktar maħbubin, ma nistawx ma nsemmux lil Rużar Briffa, poeta li fi vrusu jesprimi sentimenti b'saħħithom ħafna, bi kliem mirqum immens. Rużar Briffa kien ħafna nies differenti. Kien il-bniedem li għamel suċċess kbir fil-qasam mediku bħala speċjalista tal-ġilda. Kien poeta illi ġibet l-attenzjoni ta' ħafna fi żmienu u wara żmienu. Kien ukoll il-kofundatur tal-Aqda tal-Malti tal-Università, xi ħaġa illi l-istudenti għadhom ifakru b'ċertu żelu. Rużar Briffa ħafna nies isuh jien inkluż bħala pont importanti ħafna bejn il-ġenerazzjoni ta' poeti li kienet biex ngħidu hekk il-ġenerazzjoni romantika ta' madwar Dunkarm fl-ewwel nofs tas-seklu 20, imma l-espressjoni tiegħu u l-preokkupazzjonijiet tiegħu kellhom imbagħad mhux se ngħid imiddu triq, imma sa ċertu punt ħalla influenza kbira anka fil-poeti ta' warajh. Jien naħseb illi dawn il-poeti li jkunu pont bejn ġenerazzjoni u oħra, bejn movimentu ieħor, ikunu poeti interessanti ħafna f'dak is-sens. Fl-aħħar ta' snin 40, Rużar Briffa kien għamel diskors dwar il-letteratura, dwar l-iżvilupp tal-letteratura Maltija lill-Aqda tal-Malti, li naturalment hu kien wieħed mill-fundaturi tagħha. U dakinhar kien feraħ ħafna li l-Aqda tal-Malti kienet għadha ħajja u qal li l-letteratura jgħid tola u titbaxxa mal-iżvilupp spiritwali tan-nazzjon. U din hija definizzjoni interessanti għaliex l-Aqda tal-Malti kellha din il-funzjoni nazzjonali, komunitarja biex ngħid hekk. Imma fil-verità l-poeżija ta' Rużar Briffa hija poeżija ferm iżjed intima, ferm iżjed personali. Naturalment għandu wkoll il-poeżiji nazzjonali tiegħu, il-poeżiji li fihom jirrifletti fuq in-nazzjonalità Maltija, imma Rużar Briffa huwa l-iktar magħruf għal poeżija intima, personali tiegħu. U forsi waħda mill-iktar poeżija tal-1943, illi tissimbolizza din il-riċità ta' Rużar Briffa hija l-poeżija L-Għanja tal-Imnikket, li fost l-oħrajn kellha li semmu wkoll qabel L-Għanja tal-Imġiddem. L-Imġiddem dak li għandu l-marda tal-ġdiem, tal-lebra, għax naturalment nafu illi Rużar Briffa kien tabib, kien speċjalista tal-ġilda u kien jaħdem mal-lebrużi. U din hija poeżija li naħseb tarfuha o Madonna tad-Duluri mhux il-wart jiena ġibtlek, eċċetera.
Dik hija l-poeżija, naħseb illi tiġbor ħafna minn dak illi tant iħabbibna mal-poeżija tiegħu. Il-fatt li hu isir ħaġa waħda mal-bniedem li qed ibati. Anki l-fatt li għandek din it-tranzizzjoni minn poeżija li kienet dwar il-lebrużi għal poeżija li saret b'mod ġenerali dwar il-bniedem li hu mnikked, dwar il-persuna mnikta, anki dik it-tranzizzjoni turina il-ħarsa tiegħu hija dejjem qed iħares dejjem lejn il-bniedem li qed ibati, il-bniedem imġarrab. it-temi ewlenin tiegħu huma diversi, però żgur li se nsibuh jinkwita ħafna bis-solitudni, jinkwita ħafna bil-toqol tal-ħajja, jinkwita ħafna bil-kruwa tal-ħajja. Imma fl-istess waqt huwa persuna li irnexxielu jilmaħ forsi dak il-ftit sabiħ illi il-kruwa ma rnexxielix tatti. Kien kapaċi jippenetra anka l-kruwa stess illi tant kienet tkiddu. Jiena naħseb illi il-pessimizmu ta' Briffa huwa il-pessimizmu tagħna l-koll u allura ħafna minna ħalli ma ngħidx kulħadd se jassoċja ruħu mal-poeżija tiegħu. Il-poeżija tiegħu verament titkellem magħna, verament hija tagħna fis-sens illi il-ħsus illi jesprimi Briffa xi darba jew oħra nħossuhom aħna wkoll. Tgħidli il-poeti kollha huwa hekk, imma mbagħad fil-każ ta' Briffa hemm xi ħaġa aktar minn hekk. Hemm l-espressjoni tiegħu illi mhijiex espressjoni studjata, mhijiex espressjoni akkademika, hija espressjoni awtentika u awtentika ħafna. Briffa għandu stili differenti, juża l-ballata, Briffa juża il-forom biex ngħidulhom hekk klassiċi tradizzjonali tal-poeżija, imma Briffa wkoll uża il-vers liberu illi mbagħad kellu jsib xorti kbira fil-poeti u fil-poeżiji ta' warajh. Ħaġa waħda biss kien naqos, għax min jiddefendi t-Taljan u n-nazzjonaliżmu Taljan u min jiddefendi ħafna. L-imperjaliżmu dak iż-żmien ma kienx hemm vija li mezzu li xtaqna nsibu aħna li konna studenti u l-ħolma tara kieku li nibnu Malta Maltija. U għalhekk bdejna fil-moviment illi nibdew nikbu poeżiji bejnietna għalina żgħażagħ bejnietna biex inħossu aħna kważi biex nagħmlu kuraġġ li nfusna biex nibnu Malta ġdida, Malta Maltija. Ilsienna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu, lill-Kunsill Malti għall-Arti u l-Kultura, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.